Mela Moira, inti il-ħat li ġej għedha t-organizza din l-attività, din il-mixja, protesta silenzjuża u xek. Wara l-aħħar inċident li kien hemm ta' moħrijiet annimali involvi żiemel. L-ewwel ħaġa, għalfejn tħoss li għandek tirrikorri għall-attività bħal din u fl-istess ħin x'ħassejt meta rajt dawk il-filmati? Mela, l-ewwel ngħid din il-protesta ilha ġejja u r-raġuni ta' din il-protesta hija minħabba nuqqas kbir ta' infurzar fejn hemm abbużi kbar fuq annimali. Abbużi sempliċiment ngħidu li kelb ikun marbut sigħat sħaħ, ġranet sħaħ, fuq il-bjut, klib, miżmuajn nirrapportaw u ma jsir xejn. U dik hija dak hu abbuż minnu nnifsu, ġifieri il-protesta ilha ġejja, silenzjuża għaliex aħna permezz tal-medja se waslu l-messaġġ tagħna m'hemmx għalfejn nagħmlu ħafna storbju, jien li nixtieq li jiġu dawk in-nies li huma responsabbli dog owners, responsible dog owners, cat owners, li huma anke responsabbli wkoll madwar iż-żwiemel għax mhux billi rajna inċident hekk. Fejn tara dak iż-żiemel jissawwat, iva forsi kien hemm raġuni għaliex sawwat dak iż-żiemel, imma jien stess ma flaħċ naraħ il-filmat. U dan din hija l-problema ġejja qed nagħlqu għajnejna l-ċertu abbużi, però l-abbużi qed jikbru u qed jifaqsu u qed jibqgħu hemm. Fejn huma l-uffiċjali tagħna li aħna nistgħu nirrapportaw? Jiena nirċievi telefonati u rapporti kontinwament ta' annimali abbużati. Jiena ngħaddihom lill-uffiċjali tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali, iżda nifqu hemm, jagħmlu l-spot checks, jiġu lura għandi, hemmhekk sibna kollox sew. Kif tista' minn ma nafx kemm il-rapport tgħidli li kollox Alla jbira kollox insibu skont il-liġi? Tinkwetani ħafna din u għalhekk se nagħmlu din il-protesta għax mingħajr infurzar għal xejn ikollna liġijiet, għal xejn introduċu liġijiet ġodda li vera jipproteġu l-annimali, iżda inutli mingħajr infurzar se nibqgħu fejn aħna. Ġej is-sajf, iż-żwiemel se jkunu fix-xemx, ix-shelter se jibqgħu vojta, se nagħmlu again m'hemmx infurzar fuq dik l-ixu wkoll. Il-wild animals, issa, intlejna bil-wild animals, suppos zoos, imma dawn kull huma annimali ġol gadgets. Annimali ġol, l-ewwel netta li hija jien ma nsib xejn sabiħ billi nara annimal ġol gadġa u għall-ewwel fraħt meta għamilna pass il-qudiem li ma jidħlux ċirkli bl-annimali f'Malta, iżda mbagħad għamilna 10 passi lura fejn ftaħna dawn iż-żuż bl-addoċċ għax mingħajr infurzar bħalissa x'laqas liġijiet sura m'hemmx fuq dawn biex jipproteġu dawn il-wild animals aħseb u ara. Mbagħad spiċċajna bil-bdaw it-tigri fil-gadgets u miftuħin għall-pubbliku minn problemi. Ovvjament, again, mingħajr infurzar għal xejn ikollna l-liġijiet. Xi ħaġa li tinkwetani wkoll huwa l-fatt li jekk inti tmur id-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali biex tadotta kelb minn hemm li għandu jkun iva, tingħata l-kelb mhux imsowwi. Jiġifieri aħna tinġibu għamilna kampanji biex jissowgħu l-annimali mid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali, tajjeb iva. Imma nġibu l-vezz minn barra biex jissowgħu mbagħad li niġbru aħna. Niġbru aħna d-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali, qed jingħata mingħajr ma jiġi msowwi, ġifieri qed naqdu fil-vojt, qed naqdu fil-vojt għax dana il-kelb tajtu mhux imsowwi, allura se jiġri dak li jkun ma jafx jew mhuwiex daqshekk edukat li għandu jissowwa dan il-kelb, toħroġlok pregnant il-kelba u nerġgħu nibdew bl-istess problema. Problema oħra li naf u koll li qed jaħdmu fuq Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali f'Għawdex, imma qatt m'għandniex. Allura jien nibqa' nirċievi l-ilmenti emails b'ritratti ta' klib fuq il-bejt bil-ħmieġ imdawrin bil-ħmieġ ta' ġranet ġimgħat sħaħ. U meta jagħtu kasu dar-rapport anke f'Malta, darba jitnadda fil-ħmieġ kollu mis-sit u jibqa' hemm l-annimali, ġifier il-kelb jibqa' qed ngħidu għalask immalemut, jiġifieri fuq bejt ġej is-sajf, anke xitwa, mhux postu hemm u ma jsir xejn.
jinkwetawni ħafna affarijiet dawn huma affarijiet serji li forsi jeħem l-annimali maħna se nisimgħu x'eħlif l-imbieħ, l-imbieħ ta' dan l-annimal jipprova jgħidilna, maħna għandna nkunu l-vuċi tal-annimali. Din hija xi ħaġa li l-animal lovers u n-nies imdaħlin f'dawn ir-rapporti wkoll u volontira tas-santwarji, insomma, naf ħafna nies li verament jirrispettawhom l-annimali, anke sidin ta' żwiemel, vera jħobbuhom iż-żwiemel ċerti sidin, iżda rridu ninaqdu flimkien biex iwasslu l-lajta tagħna, l-vuċi tagħna f'isem l-annimali tagħna, biex aħna inwasslu dak il-messaġġ li nfurzar irriduh mingħajr infurzar għal xejn tippreżenta liċ-ċittadin il-liġijiet favur l-annimali.